Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Wara li Bernard Grech ħabbar tibdiliet fix-shadow cabinet tiegħu u bekk ikkonferma kif l-aħħar kelma fid-Dar Ċentrali hija dik tal-establishment, il-kap nazzjonalista qalli ma jċiedi għall-ebda pressjoni. U għal dan mal-mikrofonu ta' One News u ħireġ mill-istamperija wara li tħabbru b'mod uffiċjali it-tibdiliet fix-shadow cabinet. Ma nċedi għall-ebda pressjoni. Il-kap nazzjonalista għal dan hekk kif kienet iwieġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti li tul il-jum spikka n-nuqqas tagħhom partikolarment dawk tal-medja indipendenti. Fil-fatt One News li kien preżenti wkoll minn sbieħ li jum minn quddiem id-Dar Ċentrali jista' jikkonferma n-nuqqas ta' preżenza tal-medja indipendenti biex jirrapportaw dan l-iżvilupp importanti fil-Partit Nazzjonalista. Din mhux l-ewwel darba li l-medja indipendenti injorat żvilupp importanti fil-Partit Nazzjonalista. Istanz oħra kienet il-konferenza tal-aħbarijiet ta' Bernard Grech wara li temm id-diskors tiegħu fir-replika għal budget 2024. Intant, kif kienet iwieġeb il-mistoqsijiet ta' dan l-istazzjon, partikolarment dawk marbuta mal-kontroll li għandu l-establishment nazzjonalista brabta ma' teħid ta' deċiżjonijiet fid-Dar Ċentrali, Bernard Grech akkuża lil dan l-istazzjon bi stejjer fantażjużi. Kastejjer fantażjużi. Madankollu hekk kif Grech akkuża lil dan l-istazzjon bi stejjer fantażjużi kien propju One News li żvela kull dettall b'mod korrett brabta ma' tibdiliet li involva dan ix-shadow cabinet. Kien propju l-ġimgħa fil-għaxija li One News irrapporta b'mod esklusiv li jissiebt il-kap kien se jħabbar tibdiliet fix-shadow cabinet tiegħu. Dan fil-waqt li tul il-jum One News vela kull ċaqliqa fix-shadow cabinet qabel ħarġet l-istqarrija uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista. Stqarrija li konfermat dak kollu lir-rapport ta' One News.